Taqbeż daqs mulett minkejja li għandha 82 sena. Dinja Gaetana Buġejja, Ħamruniża minn ġu fomma u li tal-età sabiħa tagħha tferraħ lil dawk iżgħar u anki ikbar minnha. Jiena bniedma ferriħija, inħobb ħafna ġifieri anke fil-festa ta' San Gaetano, fil-marċijiet, nħu parti wkoll ġifieri, anke l-familja tiegħi dejjem hemm miegħi ġifieri kelli raġel u tfal għandi 4 tfal, ġifieri kienu jkunu idoqqu wkoll. Lil Gaetana ltqajna magħha fid-dar tal-anzjani tal-Little Sisters of the Poor fil-Ħamrun. Hemmhekk laqda volontarja Footsteps li l-membri tagħha jisfnu il-line dancing sibnihom janimaw lill-anzjani f'dawn iż-żminijiet ta' festi. L-anzjani residenti f'din id-dar fil-Ħamrun ma qadux lura uħud minnhom b'xi soru lemmu l-hawn qamu jisfnu mal-għanijiet u l-kanzunetti tal-miliet. Gaetana b'enerġija li ma bħala ma qaditx lura milli tesprimi s-sodisfazzjon tagħha lejn il-ferħ li qed tiġġib fost ħadd ieħor. Ħafna nħossfer kbir u kulħadd nixtiequ li jkun hekk. Għax il-bniedem meta jkun ferħan, iktar ikun jaf li qed jgħix billi tagħmel id-dwejja sa tieħux hekk. Inħobb hekk, nkun ferħana. Bla dubju is-sfin ta' Gaetana u oħrajn nisseld bis-sima u ġibet is-simpatija ta' bosta anzjani li f'dawn il-festu wkoll irċevew ftit wens. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.